Nowil il soppardi ta' 39 sena mir-rabat inżammar resta t-wara li tressa l-orti, miex liblo miex ta' Erik Borġ ta' 27 sena fl il-jum ta' sena fir rabat stess u tressa l-orti akkużat berba qatti ta' akkuza fostom li qatel il-vitma u spara armat nar f-zona abitata. Il-prosekuzzjoni immexxija mill-avukat Kyle Bonet, mill-uffiċju tal-avukat ġenerali u mill-ispetturi Wayne Camilleri u Godwin Sherry spiegħat li flow il-jum ta' sena għal-ħabtat li ta' Nofstone of Sinar daħal rapport li ġaw sparati zoċ tigri minn center fi triq fit, tri fit loqom fi rabat fil tan nigret Int għall l-polizija marret mill l post fej sabet li l vitma blaħajja u bditt investigazzjoni mill l Il-prosekuzzjoni tennit li minn fu l-post ġiet marfa li l-imputat kim persuna tanteres teres fil investigazzjoni tal-polizija jirriżulta li kien l ħabt tal-5 kwart ta' wara fl-istess jum, meta il pulizija kienet se tiproċedi għall arrestijaw, meta ġiet informata li l-imputat marjati ruħu bideħ fl-asta tal pulizija tal-Rabat fejġi arrestat minnufih l-avukati difensuri li huma Dr. Arthur Razzopardi, Dr. Jacob Magri u Dr. Alex Miruzzi talbu l-prosekuzzjoni biex malajkem jistajkun jittres u id-dokumenti medici tal-imputat kemm mill-istar Mater Dei kol mill-istar Monte Carmeli. Qoddim il-magistrat tal-assa Monika Vella, l-avukati difensuri Għalu koll li mussej kunu għet jitolbu il-libertà provizoria tal-imputat. Id-difiza għamletu koll talba biex l-espert psikiatriku fil-facilità korrettiva ta' kordin ikollu għadċess għad-dokumenti medici tal-imputat. Għalli juhu deċizjoni jek jinżamx fil-facilità korrettiva jew fl-Isptar Monte Carmeli għad-soppardili għall-palissa mandu lebda impjek u iġab muxħati għall-akkużi miġuba kontriħ.